L-eks Ministru Laburista Joe Grima jibqa' jinsisti li mhux se jagħmel apoloġija lil qassis li offenda bi kliem oxxen qabel ma l-qassis jagħmel apoloġija lin-nies li skont Grima ġew imweġġa bl-artiklu li Father Alexander Lucy Smith kiteb dwar Mintoff. Il-preżentatur tal-programm Inkontri li xandar fuq l-istazzjon Laburista Super One għal dan f'kummenti bit-telefon lil dan l-istazzjon. Qed nifhem li biddel femtek issa ġifieri? Le, ara, meta jagħmel l-apoloġija Father Lucy Smith. Jiena lest biex meta jagħmel l-apoloġija għamillu apoloġija jien, le. Jagħmel apoloġija l-ewwel. Kien is-sibt li għadda l-eks Ministru Laburista infexxajar lil Father Alexander Lucy Smith li f'artiklu online fil-ġurnal The Catholic Herald kien kritiku tal-eks Prim Ministru Don Mintoff, partikolarment għall-ħbiberiji li kellu ma' numru ta' dittaturi u għall-vjolenza politika mwettqa fi żmienu. Fuq Facebook Joe Grima nfexx f'attakk blużu tal-lingwaġġ mill-aktar baxx, tant li anke stiednu biex jagħmel atti sesswali ma' qassisin sħabu, hekk kif skont Joe Grima hemm fosthom ħafna pedofli li jistgħu juruh kif. Dan l-istazzjon staqsa lil Joe Grima jekk jiddispjaċihx u x'lest jiskuża ruħu għal dan l-attakk fuq qassis. Bl-eks Ministru Laburista jwieġeb li mhux kwistjoni li wieħed jiddispjaċih għax dik kienet reazzjoni spontanja. Skont Grima, normalment it-ton tal-lingwaġġ li juża ikun wieħed edukat. Mhux kwistjoni jiddispjaċih, dak il-ħin ġifieri, kienet ta' dak il-ħin. Grima ikkonferma wkoll li t-tmexxija tal-Malta Labour Party ma ġibditlux l-attenzjoni għall-aġir tiegħu. Skont l-eks Ministru Laburista u m'għandux x'jaqsam mal-partit. Min-naħa tal-Labour Party jew Super One, kellmek xi ħadd fuq din il-kwistjoni? Le, għandhom dritt jagħmluha, jiena m'iniex fl-amministrazzjoni tal-partit, jien m'iniex parti mill-partit. Anke nhar it-tlieta li għadda f'reazzjoni lit-Times, Joe Grima qalli ma jiddispjaċihx tal jagħmel u aktar tard reġa' kiteb fuq Facebook u sostna li għall-kummenti li uża fil-konfront tal-qassis u tal-kleru b'mod ġenerali ħal proset mingħand in-nies u kien hemm min saħansittra qallu li ħaqqu medalja. Anke l-Malta Labour Party konferma li ma ġibitx l-attenzjoni ta' Grima u fit-tweġiba li rċivejna l-mistoqsijiet li batna lil Joseph Muscat naqas milli jkundannah għalbiss li ma jaqbilx ma dan it-tip ta' lingwaġġ. Dan l-istazzjon baqa' bla risposta għal mistoqsija jekk il-Partit Laburista u xsejħu passi kontra Joe Grima għal dan l-attakk oxxen jew għall-inqas inġibditlux l-attenzjoni. Jidher li lanqas it-tmexxija ta' Super One ma ġibdet l-attenzjoni ta' Grima u kollox jindika li l-eks Ministru li kellu wieħed mill-aktar programmi prominenti u mbuttati fl-iskeda Inkontri se jibqa' fuq l-istazzjon Laburista anke fl-iskeda li jmiss.